Illum, 2.5 wara l-ħatra ta' Gvern Laburista, il-poplu qed jinduna li kien il-Partit Laburista u mhux il-moviment ta' Joseph Muscat li rebaħ l-elezzjoni 2.5 ilu. Kliem l-editur tal-ġurnal The Malta Independent Pier Portelli fl-analiżi tiegħu tal-ewwel 2.5 ta' Gvern Laburista. Portelli kien mistieden fil-programm Isbet fuq l-Abjad fuq Net Television. Ħafna nies wissa li għaddew dawn is-2.5 issa bdew jirrealizzaw illi huwa l-Partit Laburista li rebaħ l-elezzjoni u mhux Joseph Muscat u dak il-moviment illi konna nisimgħu dwaru fi żmien l-elezzjoni. Illum, 2.5 wara, isostni Pier Portelli bdew ħerġin l-iskeletri tal-passat tal-Partit Laburista li jieħdu lura lill-poplu għas-snin 80. Bdew ħerġin issa l-iskeletri u l-ispettri tal-passat. U min għex fis-snin 80 bħalma għex jien u ħafna nies oħrajn jiftakru dawn l-affarijiet, jiftakru banek illi ma tarafx id-differenza bejn ekkux bank tal-gvern illi jgħidlu l-gvern x'għandu jagħmel jew kellha ekkux bank ta' shareholders privati. Nies illi jagħmlu deals bħalma għamel dan is-Sur Gaffarena, segretarji parlamentari li jaqtaw deal tajjeb mal-ex post fejn kienu jaħdmu. Dawn huma affarijiet illi konna ngħixuhom fis-snin 80. It-tema ta' nies li saru sinjuri mill-lum għal-għada, kontrarju għan-nies li mhumiex jingħataw dak li huwa dritt tagħhom, tispikka wkoll fl-analiżi li għamel Albert Gauci Cunningham, l-editur tal-Gazzetta Illum. Gauci Cunningham jirreferi għal każ ta' mara li marret biex tingħata sussidju fuq xiri ta' wheelchair li iżda ingħatat risposta li ma hemm flus. In-nies mingħajr ma trid jibdew jgħidu tajjeb, mela għall-wheelchair għall-bżonn m'hawnx flus. Però mbagħad jixtelu television flaxxija u jaraw pereżempju takħa miljuni law, takħa miljuni lem, dik l-espropriazzjoni ġiet tiswa daqshekk, nies jirrabjaw mbagħad mela jisimgħu pereżempju dakħa miljun u xi ħaġa, dik qed taqla 13,000 fix-xahar jew kemm u aqta ftit lem ma tistax tiġġustifikhom. Cunningham ittemm l-intervent tiegħu billi jawgura li l-Partit Laburista jibqa' moviment tan-nies. Dan il-moviment li rebaħ b'mod kbir ħafna fl-aħħar elezzjoni ġenerali kien moviment tan-nies. La darba il-partit jew xi darba il-Partit Laburista jinsa dan, allura ma jibqax moviment għax fl-aħħar mill-aħħar kif edna fl-editorjal fi żmien u fil-ħin tal-prova huwa l-poplu li trid miegħek, mhux dawk in-nies li llum qegħdin miegħek biex jakkwistaw u mbagħad meta jarawk qed titbil u titlef jiżilquk u jabbandunawk.